Din Nicole. Ta' senti u nofs ġiet diagnosed b'cancer. Nicole tirrakkonta il-jum tal-operazzjoni. U qabel ma marret tal-operation għaltinna l-Jesus ħobni. Għaltinna jimmu se jkolli mimmi iktar. Il-mamma ta' Nicole fiduċjuża li Nicole se tfiq. Li tfiq? Li tkun libera. Li tgħix ħajja bħal tfal oħra normali. Għax ħajjita wafqet. Waqfet ta' kulħadd. Tal-familja, ta' oħta. U li dil-marda tinqeret għal dejjem. Fuq kulħadd mhux fuq it-tifla tiegħi biss. Sena wara. U llum qegħdin hawn biex nilqgħu magħna lil Nicole illi fieqet. Bis-saħħa tal-kura u bis-saħħa tiegħek, Nicole fieqet. Nicole terġa' tgħidlek grazzi. Thank you.